Nhar 13 ta' Diċembru 1974 Sir Anthony Mamo ġie elett mill-Parlament bħala l-ewwel President tar-Repubblika ta' Malta. Fis-snin ta' qabel serva bħala konsulent legali ewlieni għal 4 Prim Ministri u professur tal-liġi kriminali fl-Università. Kien ukoll Prim Imħallef u President tal-Qorti tal-Appell sakemm fl-1971 inħatar l-ewwel u l-uniku Malti bħala Gvernatur Ġenerali, rappreżentant tar-Reġina tal-Ingilterra f'Malta. Fl-1976 Lawċi Anton Buttigieg, avukat, politiku u poeta, inħatar bħala t-tieni kap tal-Istat Malti. Għal 21 sena kien deputat parlamentari fissem il-Partit Laburista u fil-Gvern Laburista tal-1971 kien jokkupa l-kariga ta' deputat Prim Ministru u Ministru għall-Ġustizzja u l-Affarijiet Parlamentari. Żvilupp ewlieni fil-presidenza ta' Anton Buttigieg seħħ nhar il-31 ta' Marzu 1979. Minn dakinhar artna ma baqgħetx isservi aktar ta' bażi militari tal-barrani u l-Maltin ħalfu li Malta tibqa' għal dejjem Repubblika Demokratika ħielsa għal kollox, immexxija mill-Maltin għal Maltin. Wara li għal kważi xarejn, it-tabib Albert Victor Hisler assuma l-irwol ta' aġent President nhar is-16 ta' Frar 1982 inħatret l-ewwel President mara, Agata Barbara. Hija kellha 35 sena ta' esperjenza parlamentari. Fl-istorja politika lokali kienet l-ewwel deputat mara u fl-1955 saret l-ewwel Ministru mara meta jingħatat ir-responsabilità ta' tmexxija tal-edukazzjoni. F'leġislaturi oħra jingħatat ir-responsabilità ta' dekasteri oħra wkoll. Għal perjodu ta' sentejn li beda fi frar tal-1987, is-Sur Pawlu Xwiereb okkupa l-kariga ta' aġent President sakemm ċensu ta' Bone inħatar bħala r-raba' kap tal-Istat Malti. Imwielet Għawdex u gradwat bħala tabib, ċensu ta' Bone kien ilu snin twal involut fil-politika mal-Partit Nazzjonalista, fosthom bħala deputat parlamentari li ġie elett f'kull elezzjoni mill-1966 sa dik tal-1987. Tanħatar Ministru tal-Affarijiet Barranin. Fl-4 ta' April 1989 kien elett President ta' Malta. Minn dakinhar baqgħet tinżamm il-ġurnata tal-4 ta' April għal ħatra ta' President ġdid. Segwa f'din il-kariga l-avukat Ugo Mifsud Bonnici li kien ilu jokkupa il-kariga ta' membru parlamentari nazzjonalista sa mill-1966. Wara 7 snin bħala Ministru tal-Edukazzjoni u f'xi żmien ukoll responsabbli mill-internu riżorsi umani, fl-1994 inħatar President ta' Malta. Uniku f'din il-presidenza kien il-fatt li seħħew hemm 2 elezzjonijiet ġenerali, dik skont l-iskeda regolari fl-1996 u elezzjoni bikrija anqas minn sentejn wara. Wara Ugo Mifsud Bonnici beda jokkupa l-kariga ta' President tar-Repubblika il-Professur Guido De Marco. Kien ilu 33 sena deputat parlamentari fissem il-Partit Nazzjonalista. Sa mill-1987 eda id-dmirijiet ta' Viċi Prim Ministru u kien responsabbli minn dekastieri differenti, l-aktar fit-tul l-affarijiet barranin. Fl-1990 il-Professur De Marco kien elett President tal-Assembleja Ġenerali ta' Nazzjonijiet Magħquda. Guido De Marco nħatar President ta' Malta fl-4 ta' April 1999. 2004, xar qabel ma' Malta ssieħbet fl-Unjoni Ewropea Edi Fenikadami ħaj il-ġurament tal-ħatra bħala s-seba' President ta' Malta. U l-uniku kap tal-Istat Malti li qabel inħatar f'din il-kariga kien jokkupa l-kariga ta' Prim Ministru. Kellu 35 sena ta' esperjenza parlamentari u fi kważi nofshom mexxa l-Gvern bħala Prim Ministru. Dan seħħ fis-snin bejn l-1987 sal-1996 u mill-1998 sal-2004. Għall-ewwel darba f'35 sena ta' Malta Repubblika, għall-Presidenza li jmiss il-partit fil-Gvern innomina persuna li kienet timmilita f'partit politiku ieħor. Fl-4 ta' April 2009, l-avukat George Abela ħal ġurament tal-ħatra bħala kap tal-Istat. Fis-snin ta' qabel kien deputat mexxej tal-Partit Laburista responsabbli għall-affarijiet tal-partit
u kontesta l-elezzjoni għat-tmexxija tal-Partit Laburista. Dr. Avela mexxa l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Futbol għal 10 snin. Kien impenjat fit-trade unionizmu u l-volontarjat. Wara 5 snin, fl-4 ta' April 2014, ħadet il-ġurament tal-ħatra bħala President in-Nutar Mary Louise Colejro Preka. Dakinhar kellha 55 sena u għalhekk ili żar persuna li servit fl-ogħla kariga tal-pajjiż. Fit-12 xahar ta' qabel kienet Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali. Għamlet 16 sena membru parlamentari, għalkemm l-attivizmu politiku tagħha mal-Partit Laburista imur lura għal Żożita. Ħajjet Mary Louise Colejro Preka hija assoċjata ħafna ma' inizjattivi soċjali. Fl-2019 il-Gvern innomina tabib u veteran fil-politika biex jokkupa l-kariga ta' President, George Vella, u kien membru parlamentari fit-8 leġislaturi. Għal 11 sena kien deputat mexxej tal-Partit Laburista għall-affarijiet tal-Parlament. Kien membru tal-Kabinett f'żewġ leġislaturi u fit-tnejn li huma kellu d-Dekasteru tal-Affarijiet Barranin. Fil-leġislatura tal-1996-98 kien ukoll id-deputat Prim Ministru. Irtira mill-politika fl-2017 meta ma kontestax l-elezzjoni ġenerali ta' dik is-sena. Il-mandat ta' Dr. Vella bħala kap tal-Istat intemm fl-4 ta' April ta' din is-sena, meta ħadet il-ġurament tal-ħatra l-President attwali, in-Nutar Miriam Spiteri de Bono, hija l-11 il-President tar-Repubblika ta' Malta, it-tielet mara li okkupat din il-kariga u it-tielet President Wilt tal-Gżira ta' Għawdex. Hija wkoll l-ewwel President li nħatred bit-tibdil kostituzzjonali li jorbot lil min jiġi nominata għal kariga li jikseb l-appoġġ ta' mill-inqas 2/3 tal-membri parlamentari. Ir-riżoluzzjoni tan-nomina tagħha għaddiet b'mod unanimu. Fl-imoddi kellha karigi differenti fl-istrutturi tal-Partit Laburista u fit-8 leġislatura servit bħala Speaker tal-Parlament.